F'jum il-miliet huma ħafna l-familji li jingħaqdu għal xikla jew festin biex jiċċelebraw l-għaqda tal-familja u twelid ta' Ġesu Bambin. Iżda f'dan il-jum tant speċjali ħsibijietna jmorru wkoll f'dawk inqas ix-xurtjati minna u fl-anzjani li jinsabu waħidhom. Tkellimna mal-anzjani fir-residenza ta' San Vincenz li jinsabu grati tal-attivitajiet organizzati għalihom f'dan il-perjodu. Għamlunna minn kollox għamlunna kemm huma album tajba vera album tajba jaħasra. Lekin għattaw ġifiri ikonna ħafna attivitajiet, l-axar li kena teatru, kena party, taddeħ sewa żmien hawnhekk, ma tiddejjax. Ma daw, għaxal qalbni ħafna qegħdin, ma nixxingergru. Ħafna qasmu magħna xi jfisser il-miliet għalihom. Għalli fisser li ġurnata sabiħa aktar minn l-oħrajn. Fermu fermi. Imħabba u nabdaw f'Alla u nirringrazzjaw tal-li bdejna. Iżda l-koll saħqu fuq l-importanza tal-għaqda mal-familja fil-miliet. Kulħadd mal-mejda, għandi mejda żgħir imma kulħadd jirtas. Noqogħdu marsusin u noqogħdu kwieti, imbasta nieklu. Il-familja għandi tombi. Marraġi d-dar, kolli d-dar armata ħafna, għaxa hoppi armaw anke jien. Muri tal-milita tista' tgħid li kollha kienu sbieħ. Illa li xekki kollek il-familja madwarek, għandek l-isbaħ miliet. Waħda mir-residenti anzjani irrakkuntatilna x'kienet ħobb is-sajjar għall-miliet. Xin kont insajjar għastan kien ikun tajjeb l-ewwel inxarbu. Imbagħad nagħllih u mbagħad inħallih bil-mod tek fuq in-nar u kien jiġi tajjeb. Il-Ministru Michael Farrugia stqar li s-sena li ġejja se tkun impenjattiva ħafna partikolarment f'San Vincenz hekk kif mistenni jsir titjib infrastrutturali favur il-kuntentizza tal-ħaddiema u fis-sistema tal-informatika bilan li r-residenti jingħataw l-aqwa trattament fl-iqsar żmien possibbli. Fuq kollox irringrazzja lil ħaddiema kollha li jaħdmu b'risq l-anzjani ta' pajjiżna, partikolarment f'jum bħal dan.